Irridu ngħaddu minn dan il-proċess biex noħorġu iktar b'saħħitna u wara nibdew ir-riformi li permezz tagħhom kull minuta rida tajba se jkollu ċans li jaħdem għal ġid tal-Partit Nazzjonalista. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija dwar il-Kunsill Ġenerali Straordinarju tas-27 ta' Lulju meta kien intervistat fuq Net FM. Jiena għalija din hija parti mill-proċess li jrid isir. Din hija okkażjoni l-Partit Nazzjonalista li wara dawn it-telfiet konsekuttivi flok jibqa' lura flok jaqla d-daqqiet u ma jafx kif ħajreġixxi. Anke internament jinħoloq dan id-dibattitu ta' din dialogu xi minn daqqiet passjonali illi ma jagħti l-ħajja. Idin li qal wara l-Kunsill Ġenerali l-Partit Nazzjonalista jrid jimxi l qudiem bir-ristrutturar u riformi li waslu biex il-partit ikun iżjed organizzat. Dan permezz ukoll tal-ħidma kbira li qed iwettaq Luis Gallia. U tkellem dwar l-importanza li l-partit ikun maqud fil-prinċipju għal ġid tal-partit u l-pajjiż fil-waqt li stieden nies oħrajn jingħaqdu mal-partit. Dan biex kulħadd iħossu parteċipi mhux biss bħala osservatur imma protagonist tal-bidla. Ipparteċipaw, tħallux l-oħrajn jaħdulkom irridni minn idejkom. Kunu intom mhux osservaturi imma l-protagonisti tal-bidla. Idin li qal li fil-waqt li kien għaddej dan il-proċess kollu li wassal sal-Kunsill Ġenerali ta' nhar is-Sibt, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet ferm attiva fosthom fil-każ tal-Fortina u l-proġett ta' trakka ta' Żwiemel u l-Polo fil-Marsa. Huwa qal li kiteb lill Prim Ministru biex jinformah li l-Oppożizzjoni kienet disposta li tibqa' taħdem matul is-sajf biex issir l-inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Iżda sallum il-Prim Ministru baqa' ma weġibx. Jiena personalment ktibt jien lill-Prim Ministru wara kien hemm ir-rapporti dwar il-ħtieġa tal-iskrutinju tal-inkjesta fuq l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ktibt lill-Prim Ministru għad-diġġimgħa il-Prim Ministru għadu ma wieġeb xejn. Idin li qal il-Qorti Kostituzzjonali aċċettat it-talba li huwa għamel biex 3 Ministri tal-Gvern jixhdu dwar informazzjoni relatata ma' Igrant li ma kienx parti mill-konklużjonijiet tar-rapport li ġew ippubblikati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-Gvern kien wieħed li se jagħti priorità lill-ambjent, mentri fil-verità qed jiggarantixxi l-qerda ambjentali u pajjiżna għandu fost l-ar kwalità tal-arja fl-Ewropa b'mijiet imutu minħabba mart respiratorju. Sa dan it-tant qed jibqgħu jiġu approvati proġetti li qed iwasslu għal qerda ta' aktar siġar. Idin li qal il-Gvern ma jimpurtax mill-ambjent għaliex il-kwalità tal-ħajja tan-nies ma jitkellejjex biss bil-GDP. Il-Gvern Soċjalista kien iddikjara li l-ambjent ħajnata priorità snin ilu. Assolutament il-priorità li taħ kien li jiddistruġġi b'mod li naħseb jista' jkun irrevokabbli l-ambjent tagħna. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ekonomija ċirkolari fejn l-ambjent ikun fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet politiċi u ekonomiċi. Huwa qal li min jitkellem għas-sewwa bħal attivisti li tkellmu favur l-ambjent u sfaw mċanfra mill-Gvern se jkunu qed isibu lill-Partit Nazzjonalista warahom u jappoġġjahom anke meta jista' jkun li ma jaqblux fuq affarijiet oħrajn. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed joffri wkoll id-difiża dritt tal-espressjoni biex l-ambjentalisti jibqgħu isemmaw leħinhom bla xkil dwar il-ħarsien ambjentali.